Merba tfal! Jiena Miss Franziska u nilqakom għal dan il-ħin ta' qari. Nittama li tinsabu tajbin u li tinsabu eċitati għall-istorja tal-lum. Kif qed taraw qudiemi għandi ħafna affarijiet tajbin. Indunajtu x'inhuma dawn? Dan huwa frott. Intom tħobbuh il-frott. Illum tfal, l-istorja tagħna hija dwar il-frott u jisima Ella u l-Frott. Din l-istorja tfal kitbita Sherise Zammit u l-istampi huma ta' Noémi, Gionet, Landry. Ejjew nibdew billi naqraw il-ħarsetta li tkun fuq wara tal-ktieb. Biex nibdew niskopru dwar l-istorja tal-lum. Ella tħobbu ħafna l-frott. Il-mamà xtaqet tagħmel torta tal-frott. Iżda l-frott ma kien jidher imkien. Tgħid x'sar minnu l-frott. Ejjew niskopru x'ġara minn dal-frott. Ella kienet ilha ġurnata barra. U kella ħafna ġuħ. Malli Ella daħlet fil-kċina, rad banana, ftit frawli, kiwi u larinġa. Ejjew infittxuhom tfal. Għandna il-banana, il-kiwi, ftit frawli u larinġa. Ella tħobbu ħafna l-frott. Intom tħobbuh il-frott? L-ewwel qaxret il-banana u kilita kollha. Jam jam! Ejjew inqaxru l-banana tfal, kif inqaxru l-banana? Imbagħad nikluha x'vera. Imbagħad Ella qasmet il-kiwi min-nofs. Ħarġet kuċċarina mill-kexxun u kilita kollha. Jam! Wara kien imiss il-larinġa. Din qasmitha kif kienet għalmitha il-mamà. U kilita kollha. Jam jam! Fl-aħħar kienet baqa' il-frawli. X'taħsbu tfal, jiena naħseb li Ella tħobbu ħafna l-frawli. Ella ħaslitu fis-sink u kilitu kollu. Jam jam! U din tfal, min taħsbu li hi? Ħana raw ftit. Il-mamà niżlet minn fuq il-bejt, mela issa tfal ser niltaqgħu mal-mamà ta' Ella. U l-mamà bdiet tfittex il-frott. Fejn taħsbu li mar il-frott? Il-mamà fitxet taħt il-mejda, fis-sink u fil-friġġ. Sa anka fiż-żibel marret fittex. Kont se nagħmel torta tal-frott. Tgħid li qalbi xi ħadd kiel il-frott kollu. Ħa nara tfal intom min taħsbu li kiel il-frott kollu. Il-laħwa ma tajt min? Qal tilaq Ella b'żaqqa mimlija. Tilaq xoftija. Indunajtu tfal mela minn kien il-frott kollu? Tajjeb tfal, issa ser inkomplu nitalmu dwar il-frott u ħanitalmu ftit il-frott bil-Malti. Diġa rajna xi frott u x'vera. Rajna l-banana li għandi waħda jien ukoll. Il-larinġa. Tuffiħa
u ħanaraw jekk tafu xiktar frott. Per eżempju din bil-Malti ngħidula ċirasa. U fis-sajf ikollna wkoll id-dullija. U wkoll il-bettiħa. Niklu wkoll xi mandolina li tkun kulur oranġjo. Fis-sajf ikollna wkoll xi ħawħa. Niklu wkoll l-għeneb. Il-lanġasa. U għela rajna wkoll li tħobb ħafna il-frawli. Xi frawla tajba. U t-tfal intom tafu dan il-frott x'inhu. Dan insejħulu tin. Insejħulu tin. U intom tfal li mi il-frotta favorita tagħkom li ma frott tħobbu tieklu l-aktar. Issa tfal ħanamlu attività oħra. Tiftakru x'kienet il-frotta favorita ta' Ela? Ela kienet tħobb ħafna il-frawli. U issa ħanurikom kif tagħmlu frawla bħalma għamilt jiena hawnhekk. Ħanajdilkom ftit x'għandkom bżonn biex tagħmlu din il-frawla. L-ewwel nett għandkom bżonn karti jew kartonċin kulur aħdar u kulur aħmar. Għandkom bżonn imqas, kolla u ftit żebgħa sewda. U anke lapes biex tkunu tistgħu tpinġu. Issa tfal l-ewwel ħaġa li ser nagħmlu hija li se mpinġu l-frawla u x-vera. Mela ħanaqbdu l-karta ħamra u nagħmlu l-forma ta' frawla. Qiskom qed tagħmlu qalb. Mbagħad nistgħu nqassu din il-frawla. Issa nħallu ftit fil-ġenb. U issa ser nagħmlu l-weraq tal-frawla. U kif qed tindunaw biex nagħmlu l-weraq għandna bżonn li mpinġu l-forma ta' idejna. Mela jiena ħampinġi l-forma ta' idejja. Ħanamlu tnejn. Mbagħad malli mpinġu l-idejn ser naqtawhom.
Għanna waħda u naqtaw l-oħra. Għek tajna z-żewġ idejn. Issa tistgħu taqbdu ftit mill-karta ħadra li kien fadlilkom u taqtaw strixxa rettangolari biex ikun it-sokk għal mal-weraq. Issa li ser nagħmlu ser inwaħlu l-paridejn mal-frawla mela nagħmlu ftit kollha nwaħluhom u nwaħluhom fuq il-parti ta' fuq tal-frawla. Tana. Namlu. Ma ninsewx ukoll it-sok. Mbagħad l-unika ħaġa li ser jiftlilna li nagħmlu kif tafu l-frawla jkollha dawn it-tikek żgħar ser naqbdu ftit żebba sewda għamlu ftit ma' subajkom u kemm tagħmlu ftit marki ta' swaba tagħkom fuq il-frawla. U hekk irnexxielkom tagħmlu frawla ħelwa intom ukoll. U l-aħħar ħaġa li tistgħu tagħmlu speċjalment fis-sajf meta jkollna ħafna frott tajjeb hija li tagħmlu insalata tal-frott u jiena wkoll għamilt waħda etfal ara kemm tidher tajba. U waqt li qed tagħmlu l-insalata tal-frott, forsi tgħinu lill-ġenituri tagħkom jew xi ħadd mill-familja biex tagħmlu insalata tal-frott, nissuġġerilkom li waqt li qed tippreparaw u titfgħu il-frott, tgħidu l-frott bil-Malti ukoll. Ħalli b'hekk titgħallmu l-frott bil-Malti. U mbagħad ovvjament tistgħu tgawdu din l-insalata tajba li hija tajba wkoll għal saħħitna. Nispera tfal li ħadtu gos b'din l-istorja u b'dawn l-attivitajiet sbieħ u jien nerġa' narakom darb'oħra b'istorja oħra. Saħħa u ċaw!